Raġel mill-Arabja Sawdija weħel 6 xhur ħabs wara l-instab ħati li ħaddem lis-sieħba tiegħu biskop ta' prostituzzjoni. Alexander Testi ta' 32 sena ammetta li għamel lieħ mill-prostituzzjoni u apparti sentenza ta' priġunerija effettiva ingħata multa ta' 50 euro. Huwa ġie ordnat biex għal 3 snin ma jersaqx lejn il-mara li prostitwixxa. Mohammed Habib Hashi Somalu ta' 21 sena ma natax il-ħelsien mill-arrest wara li fil-qorti ġie mixlil fil-possess tiegħu kellu id-droga kannabis. Intqal li droga ma kienitx għall-użu esklusiv tiegħu. Is-Somalu li ċaħat l-akkużi miġuba kontrih kien akkużat li tefa' 6 pakketti bil-kannabis taħt karozza f'Paċeville. Fil-qorti ġie spjegat li minn tfittxija l-pulizija għamlet fejn joqgħod ma' ħadd ieħor sabulu iżjed pakketti. Somalu ta' 21 sena li jgħix f'San Ġwan inżamm arrestat wara li ġie akkużat li f'nofs ta' lejl seraq ġiżerana Mantrussu. Xaban Adan Jama ġie mixlu wkoll li kien vjolenti u jisraq f'San Ġiljan. Huwa qed jiġħad l-akkużi u sostna li ma kienx hu li seraq il-ġiżerana iżda ra xi nies jiġru wara li din insterqet. Minnaħa tagħha l-prosekuzzjoni rimarkat li s-Somalu ta' il-ġiżerana lil ħadd ieħor wara li seraqa hu.